L-Unjoni Ewropea għandha ssir aktar kompetittiva iżda fl-istess waqt ma tista' qatt tinsa l-kuxjenza soċjali. Dan qalu l-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, David Casa, waqt diskors fis-sessjoni plenarja fi Strasburgu. Il-pożizzjonijiet u l-proposti tagħna jridu dejjem ikunu iċċentrati fuq il-bżonnijiet tas-soċjetajiet tagħna, speċjalment meta dawn l-istess pożizzjonijiet u proposti jaffettwaw l-impjiegi u l-karrieri taċ-ċittadini Ewropej. David Casa kienet jitkellem dwar il-fondi soċjali Ewropej kif ukoll dwar fond ieħor li jgħin lil ħaddiema f'każijiet ta' kriżi finanzjarja jew meta jispiċċaw bla xogħol. Fost il-proposti li ressa f'dan ir-rigward hemm li dan il-fond ikun jista' jintuża minn kumpaniji żgħar ukoll bħal dawk f'Malta. Punt importanti huwa li nirrevedu il-limiti ta' ħaddiema qiegħda li huma eligibbli għal dan il-fond minn 500 għal 250, dan għandu jsir in-norma u mhux l-eċċezzjoni. Nemmen li dan huwa pass importanti biex tiġi riflessa d-diversità u d-daqs ta' kumpaniji madwar l-Ewropa, speċjalment f'pajjiżi li huma żgħar bħalma hija Malta. Iż-żewġ rapporti ġew approvati mill-plenarja tal-Parlament Ewropew.